Il-deputat nazjonalista Jeffrey Pullicino Orlando jizvela l-ewel darba minn kienu n-niesi li kienu temesxuħ fl-axħar elezzjoni ġenerali meta sapruħu f'nofs kontroversja għawija ħafna dwar zvilup fil-mistra. Fil-qorti għal-missoqsijiet tal-avukat Tony Abela għal li f'dak il-periodu huwa kien segwa kelma b'kelma l-istruzzjoni ta' Joe Saliba u Richard Kakija Karwana. Dwar il-konferenza tal aħbarijiet fuq il-PBS il-jalija kien indbat bħala ġurnalista, Pullicino Orlando Zvela Il qabel dik il-konferenza tal-aħbarijiet kien nata taħriġ dwar kif iġibru minn Peppja Zoppardi, illi fuq ix-xandir nazzjonali kull nhar ta' ġiema jippreżenta l-programm Xarabank. Għad Soppardi tqabbat jagħmel dan mill-Partit Nazzjonalista. id deputat Nazzjonalista qal ukoll li wara li għaddiet l-elezzjoni Ġenerali mbdiet kampanja ta' attakki kontriħ maħsuba biex twassal r-riżenja tiegħu. Zieti li f'dan żmien il-blogger nazjonalista Defni Karwana Galizja kienet għaltlu li uffiċjal tal-Partit Nazjonalista kienu tal biex ta' takkax. Orlando għal illi Karwana Galizja kienet semmit bismu lil li Richard Kakija Karwana. Minnaħa tagħha iżda Karwana Galizja li kienet flawla ċaħda danu qalet li policino Orlando u għagiddib u żiedet li ma diċt kelmu iktar, anki għaliex ix fi klima jt il-problemi lill partit Nazjonalista. Il-deputat nazjonalista għal lib jibqa jsostni il-verżjoni tiegħu il illi Karwana Galizja kienet kelmitu permess tat-telefon u informatu li jekk kien se jsemmi din informazzjoni fil-pubbliku hija kienet sertiċħat id deċiżjoni li l-Knisja ma tatix kompensi li l-vitmi tal-abus sensuali ma t-teħdiċ minħabba s-situazzjoni finanzjarja għazigna li t fija. Dan kieni konfermat waqt konferenza tal-ahbarijiet li fija l-Kurja publikat il-rapport finanzjarju pastorali għas-sena li għaddit. Fl-2010 d deficit tal-Kurja jġifiri d differenza bejn il-qiliħu l-infiq. Zdid bil fuq min 880.000 euro me tam qabbel ma s-sena 2009. Itkabbir ta' d kien dovvutu kol min fil-vokazzjoni jetax minħabba fekk il-knisja għati kolla tħallas biex timpiega n nis biex jamlu servizzi li qabbel kienu jisiru bxejn min patrijiet u sorijiet. Din is situazzjoni finanzjarja izda ma kien iċċiraġuni għal l-knisja d-deċediet li ma t-kumpensax il-vitmi tal-abbu sesswali min membri tal-kleru. L-akbar nefqa ġdida l-Knisja s-sena 2010 bla dubju kienet iż-żjara ta' jumejn tal-Papa f'pajizna li swit l-Knisja aktar minn miljonu euro. Sostanzjali u kollin nefqa fil-pagi tal-patrijiet li kienet il-fuq minn 200.000 Skont Fader Charles Kolejro kontra ta' dakil li ħafna, il-knisja maddaħalx ammont kbir ta' flus me tribunal ekleżjastiku, għanzif ħafna kazijiet kopje ma' jħalsux tal-li applikaw għall-annullament. Inkonsistenza minnaħa tal gvern dwar x'qed jiġri fil-proġett ta' Smart City. Skont studju li sar fl-2007 kommissjonat mill-gvern sat mem din is-sena suppost fi Smart City hemm jaħdmu mal-2800 persuna. Madankollu dawn l-impjiegi ma materjalizzaw u s lum fi Smart City hemm biss ftit kumpaniji li wħud minnhom kull ma għamlu kienu li u l-uffiċini tagħhom minn posti f'Malta. Il-verżjoni li ħareġ bi gvernar il-ġima ija li d-dadi oriġinali kellom jitċa Il-Ministeru Tosten għatte fal-ħtija fuq il-mepa li mill-2008 sal-lum kienet taqa taħt il-responsabilta tal-Prim-Ministru Lorenz Gonzi. Madan kollu fi 48 si l-verżjoni ta' kif qed jizviluppaw l farid war Smart City imbidletta taħt fuq. Tant li fist qarrijiet maħruġa l-ewwel il-ħadd wara nofsinhar u mbagħad it-tnejn wara nofsinhar, l-istess Ministeru tostingat saħa il bini ta' Smart City għaddej passa aktar maġġel milli kien skedat. U dimdan kollu l-kellim ewlin laburista t-teknoloġija tal-informatika Michael Farrugia għali li fl-interess ta' zazah li qed futur bil-proġett, il-gvern għandu jagħti spjegazzjoni ċara tas-sitwazzjoni fil-waqt li tintrefa' ir-responsabilta matul iż-żjara fl-Isptar Sejn James Kapwa f'Taslima, il chairman Muscat ta Kapu, Bondin, -e Fustum, libyani, li u l-General Manager tal-Isptar Kapwa Brian Bondin, spiegaw li l-mexej laburista l-proċeduri l-proġetti li għaddej bijom l-Isptar bħalissa. Fostom dwar l-investimenti ġodda u l-pazjenti Libjani li bħalissa qegħdin fl-Isptar u oħrajn li se jaslu dal-waqt. Joseph Muscat għalli huwa tajjeb li reġan beda tħaddim tal-Public Private Partnerships proġett li kien imbeda minn gvern laburista fl-1997. Madan kollu saħaq li dawn mandom xisiru permezz taħruċ ta' tenders individuali, iżda bħala parti minn strategija fit-tul u li tħares il-qoddim. Joseph Muscat għal li settur privat fil-qasam ta' s-saxħa għandu jina ta' aktar ċertezza u stabilita biex jibqa jinvesti. Il-pjana l-qasam ta' s-saxħa għandu jkun holistiku fejn l-istat u l-privat jikkumplimentaw l xulxin u mux jinvestu fl-istess affarijiet. Eżempju ta' dan u għal-fat li l-gvern xtara l-apparat tal petsken minn kejja li dan kien diġa jazisti f sbtar privat f-Malta u jieħet u tal-aktar minn 400.000 fruħ. Fl-istess jien izda l-investiment fil-qasam ta' s-saxha minn settur privat mandu xie u biex s-servizz ta' s-saxha publiku jitħalla Bħal fil każ tal operazzjonijiet tal-katarretti, fejn biex jitjieb is servizz tal-istat trid issir analizi dwar kif din tħadmet fil-privat fejn l-ispiża kienet inqas. Zjara li tagħtik sodisfazzjon li tara s-settur privat li min jeddu investa u investa, investa f'teknoloġija medika u kirurġika ġdida, imma żgurja jaturija tal-impenn li l-Partit Laburista għandu jekk fil-gvern biex jizviluppa aktar private public partnerships. U mixena internazjonali fil-Libja l-forzi tal-gvern jinsabu fil-veċini li jihdu taħt id-dejom il-Belt ta' Sirte. Il-Konsil Transitorio Libjan għali l isptar l-Università u ċentru tal-Konferenzi ta' Sirte jinsabu taħt il kontroll tijaw. Madankollu l-ġlit għalil fil-ċentru tal-Belt kompla. Meta r-ribelli jihdu l-Sirte, il-Konsil Transitorio Libjan ser jiddikjara l-ħelsin tijaw mill-eks meċej Libjan, anke jek mu Gaddafi, jibqa ma jinstabx.